Ir-reazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-abbozz tad-dokument tal-baġit tas-sena d-dieħla huma inkoraġġanti. Hekk sar il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna. Star li l-Gvern jinsab fi triq it-tajba li jilħaq il-miri finanzjarji tiegħu. Tistenna l-budget għax fil-fatt ma kienx għandhom bil-miżuri dettaljati li mbagħad tagħtina l-opinjoni tagħhom. Aħna persważi illi da se jintlaqa' tajjeb għaliex qiegħed jimxi mal-miri tagħhom illi jkollna l-finanzi pubbliċi u jkollna tkabbir ekonomiku. Id-dokument li analizzat il-Kummissjoni huwa l-abbozz li ġie ppreżentat f'nofs ix-xahar li għadda. Id-dokument dettaljat tal-baġit se jkun fidejn il-Kummissjoni Ewropea l-ġimgħa d-dieħla u bekk tkun tista' ssir analiżi aktar dettaljata. Din l-analiżi għandha twassal biex il-Kummissjoni Ewropea tifhem aħjar id-direzzjoni tal-Gvern. Il-Kummissjoni tgħid li x-xenarju ekonomiku jista' jkun aħjar minn dak li huwa maħsub jekk jinżamm momentum pożittiv dak li huwa tkabbir ekonomiku. Il-Ministru spjega li d-bassir ekonomiku tal-Gvern huwa aktar ottimist minn dak tal-Kummissjoni Ewropea. Dan minħabba li gvernijiet preċedenti ma laħqux il-miri tagħhom fejn tidħol in-nefqa pubblika u l-investiment tal-kapital. Dan il-Gvern, għal kontrarju, huwa ottimist illi se jwetta il-proposti tiegħu. Le, ħsara saret. Sfortunatament saret mill-Gvern ieħor. Da mhux jiena qed ngħidu, qed tagħtu l-Kummissjoni qed tgħid illi intom ma tkomx kredibilità għaliex dejjem fil-passat qed tgħid fis-snin ta' qabel intom ma żammejtux kelmitkom. Twedu ħaġa u tagħmlu oħra. Fil-waqt li l-Kummissjoni Ewropea rrikonoxxiet li l-miżuri tal-programm tal-Economic Partnership iwasslu għall-ekonomija aktar b'saħħitha, il-Ministru Cicluna għaraf li hemm bżonn ħidma favur aktar sostenibilità. Kim sodisfazzjon kbir li nnota li l-Kummissjoni Ewropea mhux se tieħu passi ulterjuri fir-rigward tal-excessive deficit procedure. Edha tirrispondu wkoll għal fatt jekk aħna mal-ewwel ta' Ottubru dak li rrapportajna jekk ħadniex azzjoni effettiva biex id-deficit inniżluh. U għaltilna li kuntenta li ħadna dil-azzjoni u għal-preżent m'hemmx għalfejn tieħu l-ebda passi. Xi ħaġa importanti, ġifieri aħna mhux se tpoġġilna xi qtuħ min-naħa ta' Brussell illi jista' jagħmel ħsara lilna, ġifieri se tħalli f'idejn il-Gvern li jasal. Din hija indikazzjoni li Malta tieħu azzjoni effettiva biex tindirizza d-deficit. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat li l-miżuri fis-settur pubbliku se jwasslu għat-tisħiħ fil-finanzi pubbliċi. Faħret il-fatt li l-Gvern se jkun qed iħares mill-qrib lejn in-nefqa pubblika. Infatti il-Ministru Cicluna ħabbar li se jirriforma l-proċess baġitarju u jistudja l-bżonnijiet finanzjarji ta' kull Ministeru. Ir-rapport tal-Kommissjoni jfaħħar l-introduzzjoni tat-tielet pilastru fis-sistema ta' pensjonijiet u qed titlob li tola l-età tal-irtirar, kunċett li l-Gvern ma jaqbilx miegħu. Il-Kummissjoni tfaħħar il-miżuri mirati li jtejbu l-qasam tas-saħħa għal fatt li se jwasslu għal aktar effiċjenza. Tfaħħar ukoll ir-ristrutturar ta' intrapriżi tal-Istat bħal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta u l-Korporazzjoni Ene Malta. B'mod partikolari nnotat l-isforzi fis-settur tal-enerġija, semmiet id-dejn eżorbitanti li tinsab mifnija bihom l-Ene Malta u l-fatt li miżuri ġodda se jnaqsu l-bżonn ta' sussidjar mill-Gvern. Kienu faħra wkoll miżuri kontra l-evażjoni tat-taxxa. Kontrarju għal bosta attakki li rċieva l-Gvern, il-Kummissjoni Ewropea tajt li l-bidla minn tassazzjoni diretta l waħda indiretta għandha twassal għal ħolqien tal-impjiegi u tiffaċilita s-sistema ta' tassazzjoni. Il-Ministru Cicluna saħaq dwar il-bżonn li Malta twettaq il-pjan ekonomiku tagħha sabiex il-Kummissjoni Ewropea tassigura ruħha dwar l-attitudni ġdida li qed jadotta dan il-Gvern.